Fi żmien tal-ġimgħat pajjiżna jkun qed jgħix il-perjodu tal-għajt imqaddi żmien li miegħu assoċjati ħafna tradizzjonijiet antiki li huma marbuta mal-kultura reliġjuża li għadha tant b'saħħitha f'pajjiżna. Il-ġimgħa filgħaxija mijiet ta' persuni mxew wara l-vara ta' Redentur fl-Isla bil-pellegrinaġġ ikun immexxi mill-Arċisqof Charles Scicluna. Il-pellegrinaġġ bil-vara artistika ta' Ġesu Redentur ħareġ mill-Bażilika Kolleġjata ta' Marija Bambina fl-Isla u kif jiġri kull sena kienu bosta devoti li imxew wara din il-vara, ħafna minnhom b'weda jew b'sens ta' ringrazzjament. F'din il-lokalità devozzjoni kbira lejn ir-Redentur li ma vara toħroġ 3 darbiet fis-sena f'dan il-pellegrinaġġ tar-Randan fil-purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira u l-ħadd tal-qalb ta' Ġesu. Fl-Isla din it-tradizzjoni hija waħda antika ħafna. Mid-dokumenti jidher li l-vara ta' Redentur saret fl-1742 mill-artist Saverio Laferla u vara li kienet waħda minn 7 vari tal-ġimgħa l-kbira fil-parroċċja tal-Isla li saru sal-1744. Id-dokumenti li nstabu juru kif qabel dan is-set il-parroċċja kellha 3 vari tal-ġimgħa l-kbira li kienu manekkini. L-istess dokumenti tafaw dawn ukoll fuq il-perjodu meta bdiet tiġi ċelebrata l-festa tar Redentur tal-Isla. Fil-bidu kien maħsub li ċelebrazzjoni devozzjonali tmur lura għall-1813 meta kien hemm il-pesta u saret weda li jekk il-pesta ma tidħolx fl-Isla tibda ssir din il-purċissjoni. Fl-1813 infatti bdiet tinħareġ il-purċissjoni iżda dokumentazzjoni juru li fil-fatt il-festa kienet diġà bdiet issir permess tal-Papa fl-1802.